Ħaddiema li l-om snin jistennew ġustizzja finanzjarja jinsabu pass seqreb illi joħduha skont miżura tal-budget għal din is-sena. Fi żmien li ġej se joħorġu applikazzjonijiet biex huma japplikaw bħala parti minn skema illi għaliha hemm fond ta' 8 miljun euro. Il-Ministru Edward Scicluna u Michael Farrugia fissru kif dan il-fond se jitħaddem b'mod simili għall-iskema ta' rifużjoni fuq ir-reġistrazzjoni tal-karozzi, fejn il-ħaddiema jingħataw somma flus mifruxa fuq numru ta' snin għaliex il-Gvern ħass l-obbligu morali illi iwettaq ġustizzja. Dan il-Gvern ħassu moralment obbligat, mhux legalment, jekk imorru qorti il-Gvern m'għandu xitlef xejn. Però moralment ħoss li l-ġustizzja għandha tiġi indirizzata. U aħna se nindirizzawha bil-mezzi li għandu l-Gvern u iddeċidejna li nibdew minn dan il-budget votajna 8 miljuni. Il-gruppi ta' ħaddiema identifikati li se jkunu qed jidħlu f'din l-iskema huma kif ġej. L-ewwel, ex ħaddiema tal-korpi li kienu qed jagħtu servizz lid-dipartimenti tal-Gvern qabel l-1979 iżda li kienu bdew jagħmlu parti mis-servizz pubbliku wara Jannar tal-istess sena. It-tieni, ex ħaddiema tax-xatt li kellhom liċenzja biex jaħdmu bejn l-4 ta' April 1973 u l-1 ta' Ġunju tal-2007. It-tielet, uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija fir-ranks ta' kuntistabbli, surġent jew surġent maġġur illi ma tħallsux għall-overtime illi jagħmlu bejn l-1 ta' Jannar 1993 u l-31 ta' Diċembru 2009. Ir-raba', ex ħaddiema tal-Malta Electricity Board. Kien spjegat li teżisti wkoll il-possibilità li jkunu kkunsidrati ħaddiema oħra. Il-Ministru Farrugia fisser kif biex inħadmet din l-iskema inħoloq board illi ikkonsulta ma' dawk mill-quta u analizza fid-dettall is-sitwazzjoni. Dawn l-iskemi se joħorġu kull sena fuq medda ta' snin u se jkunu qed jipprovdu għal ħlas lil dawk il-benefiċjarji li jkunu eliġibbli. L-applikazzjonijiet ta' skemi se jkunu pubblikati fuq il-Gazzetta tal-Gvern u se jibqgħu miftuħin għal perjodu ta' 6 ġimgħat, filwaqt li se jkunu miftuħa wkoll għal werrieta ta' dawk il-benefiċjarji li mietu. Skont riċerka li għamel il-bord jidher li hemm aktar minn 5,000 persuna li jistgħu jkunu eliġibbli. War l-applikazzjonijiet il-bord jiffinalizza l-proposti jara li huma dawk li għandhom jingħataw priorità u jikkwantifika is-somma li se tkun assinjata lil benefiċjarji ta' kull kategorija li semmejna sal-aħħar kwart ta' din is-sena. Il-pagamenti se jkunu eżentati mit-taxxa u b'hekk tkun qed titwetta weda elettorali oħra. Kienet weda fil-programm elettorali ħaddieħor matul is-snin il-dawn il-ħaddiema li aħna qed nitkellmu fuqhom mathom xejn dan il-Gvern qed jaħdem kumpens denju għal dawn il-persuni għax hekk kien wiegħed u dak li wedu aħna nwettquh.